Għamilt referenza għal dak li tajt il-Kostituzzjoni tagħna. Fl-artiklu 9, subartiklu 2, illi jgħid speċifikament illi għandu jkun il-kap tal-partit tal-ikbar grupp fl-oppożizzjoni illi jkun il-kap tal-oppożizzjoni. Kulħadd irid jerfa' ir-responsabilità tiegħu. Kull deputat illi ħajmur għand il-President ta' Malta irid jiddeċiedi jekk irid ineħħi il-kap tal-oppożizzjoni jew le. Kull deputat irid jifhem xi jfisser illi jekk jitneħħa il-kap tal-oppożizzjoni dan minnu innifsu ifisser xorta illi huwa il-kap tal-partit illi jrid ikun il-kap tal-oppożizzjoni. U semmiet l-Onorevoli Teris Komodini Kakija li minnaw insellima. Dan mhuwiex minnu però u l-kap tal-oppożizzjoni illum huwa Ejġin Delija għax bqajt il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Ingħatajt mandat illi rrid nibqa' nwettqu li t-tesserati tagħna illi tajnihom is-saħħa, il-kelma, id-deċiżjoni illi jkunu huma biss illi jiddeċiedu min ikun il-kap tagħhom jien min se nitradihom qatt.